Waqt żjara li jagħmel hawnhekk il-Prim Ministru Lawrence Gonzi f'Ġunju tas-sena li għaddiet kien wiegħed li dan il-proġett se jkun lest sa April ta' din is-sena. Madankollu waqt seduta parlamentari f'Jannar li għadda, il-Ministru Austin Gatt qal li din id-data issa ġiet immexxija għal Settembru ta' din is-sena. Fl-aħħar sigħat iżda l-Gvern reġa' biddel fehmtu u issa qed iwiegħed li Triq Santa Teresa se tkun lesta fi żmien 3 ġimgħat. Ħafna mir-residenti u s-sidin tan-negozji tal-ħwienet jinsabu ddiżappuntati għall-aħħar għal mod xejn ippjanat li biħsar ix-xogħol fl-aħħar xhur u għall-inkonvenjenzi kbar li qed jinħolqu. Fl-aħħar xhur kien hemm anki inċidenti fejn mhux biss weġġaw numru ta' persuni, iżda anzjana saħansitra tilfet ħajjitha meta waqgħet u ħabtet rasha. Mawa News residenti Bormliżi esprimew id-dwejjaq tagħhom. Tixtaraqna ħija demna ma tajritniex karozza, kif qed taffettwana biex tinżel sa Bormla sal-bank. Dal-ġenniet kollha li jew taqsam law taqsam le, dik qed taffettwana hawnhekk. Mhux hekk hu taffettwana hu trabbijiet id-daru u anke biex taqsam karozzi taffettwak hux. Ilhom sena u nofsa u li bdew u ma għamilna kważi xejn. Issa il-Ministru qal li t-ġimgħatu qal għal-issi kollox, għax biċċa jedi, ma għal-missom t-ġimgħatilu t-lessewm fjanta kienu ta' mdew, mux issa. Dizastru għanna kullimkien. La tista taddi, tibza li ħajk tajluk xie karozza, wara xa. Taraw bajnejkom xa, wara. Dizastru skieħ. Taf kemilhom f'dal proġett minn xhur ta'. Tkellmu magħna wkoll sidin ta' ħwienet. Naqra mdejqinu x'hekk, mhux bil-fors. Biċċa minn kollox, nuqqas ta' bejħ u ħadd ma jiġilaw. Trabien kullimkien li ma tistax tkampa miegħu. U kważi qed ninżlu għal xejn. Hekk bħala business u bħalissa maqtojna xewek qas jistgħu jipparkjaw. Qed tifhem, trabijiet f'gawna hekk ġol istonku tagħna. Mort it-tabib qal li qed nisol. Għalli għatta sigaretti qasem pejjeb. Għalli fej taħdem, għatlu Bormla, għalli mela bit-trabijiet. Ma jessiex ikunu. Dawn ir-residenti u sidin tal-ħwienet għaddew kemm is-sajf li għadda u anki l-festa tal-Kunċizzjoni f'din is-sitwazzjoni. Huma bosta l-Bormliżi li qed jaraw ġej fuqhom it-tieni sajf konsekuttiv fejn se jħabbtu wiċċhom ma' aktar problemi, riżultat tan-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern.